Wara inqas minn 3 snin, Kamila li bdiet tobra f'Malta, il-kumpanija ta' trasport pubbliku l-arriva, ftit tal-ġimgħa ilu ħarġet konferma li se tieqaf tobra f'pajjiżna fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena. X'inhi r-reazzjoni tiegħek dwar din l-aħbar? X'għandu joffri l-operatur il-ġdid ta' trasport pubbliku biex kun aħjar mill-arriva? Dan u aktar nhar il-ħamis waqt sfera.